Fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena il-bilanċ bejn it-tħul u l-infiq tal-Gvern ċentrali naqas meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Dan wassal sabiex kien hemm tnaqqis ta' kważi 71 miljun euro fid-defiċit tal-Gvern bejn Jannar u Awwissu illi għaddew. L-Ufficju Nazzjonali tal-Istatistika qal li ż-żieda fit-tħul tal-Gvern ċentrali kien jammonta l-7.8% fuq is-sena li għaddiet. Il-kontributuri ewlenin li waslu għaż-żieda fit-tħul tal-Gvern kienu t-taxxa ta' tħul b'76.5 miljun euro, qotjiet li jammontaw għal 67.5 miljun euro u s-sigurtà soċjali b'26 miljun euro. Minnaħa l-oħra kien hemm numru ta' kontributuri li waslu għal tnaqqis fit-tħul tal-Gvern ċentrali. Dawn jinkludu liċenzji, taxxi u multi li jammontaw għal madwar 12 miljun euro u kontributuri oħrajn li laħqu 38.9 miljun euro. Minnaħa l-oħra l-ammont totali ta' nfiq żdied bi 3.2% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Dan ifisser li l-ammont ta' nfiq żdied b'69 miljun euro hekk kif żdiedu n-numru ta' inizjattivi u programmi.